Chris Fern u Edward Cicluna mistenni jitresqu l-qorti fid-29 ta' Mejju li ġej quddiem il-Maġistrat Leonard Caruana, akkużati fost l-oħrajn bi frodi brabta ma' deal skandalus tal-isptarijiet illi sewa lil pajjiżna miljuni kbar ta' euro. Fern u Cicluna se jkunu qed jitresqu l-qorti l-għada li Joseph Muscat jidher quddiem il-qorti kriminali b'akkużi relatati ma' ħasil ta' flus u frodi fost l-oħrajn. Chris Fern minnaħa tiegħu qed jibqa' jinsisti li hu innoċenti, iżda qed jgħid li lest jitkellem għalih biss u mhux għal ħadd ieħor. Dan wara li qatt ta' snin sħaħ jiddefendi dan id-dil tal-isptarijiet illi l-qorti iddikjaratu bħala frodi. Ħajkonna 450 sodda ġewwa Għawdex, ħajkonna skola medika ġewwa Għawdex, ħajkonna sptar ġdid ġewwa nerġgħu nużaw l-isptar ta' St. Luke's. Ħajkollna mhux fantasiji. Flimkien mal-eks deputat Prim Ministru u l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, 13 persuna oħra fosthom segretarji permanenti huma fost dawk li semmew fit-tieni set ta' akkużi huma qed jiġu akkużati bi frodi li jaf jibda minn minimu ta' 5,000 euro kif ukoll li jagħmlu gwadan fraudolenti. Ġurnata qabel, l-eks Prim Ministru Muscat se jkun qed jitressa l-qorti flimkien ma' Little Leminija tiegħu Keith Schembri u l-eks Ministru Konrad Mizzi illi min-naħa tagħhom għadhom ma lisnux kelma waħda dwar dawn l-akkużi serjissimi.